Kim darrejtni ħażin biex nderri nieħtieġ li nkun ħdejk. Kemm kien jiswili li ftit attent int l-maġiri għajt saffer. Inħossok qribi kull ħin, nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik, għada x-xemx mixtila turi sejr. Fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja, għax li lek nara biss bajnejja. Skun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija, minn wiċċek nil-maħdija. Din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Ma rridekx tinsa nwedit, nerġa' ntennilek li lilek irrid. Int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin, ersa qrib ħattisma' dawn il-kliem. Fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja, għax lilek nara biss bajnejja. Skun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija, minn wiċċek nil-maħdija. Din qalbi tgħid bl-imħabba lik, kont ħlomt u qont mibluħ, l-imħaddam lejl bit-dmuħ. Finni keddiet nitrot għax rajtek ser għal-bot. Fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja, għax lilek nara biss bajnejja. Skun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija, minn wiċċek nil-maħdija. Din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Skun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija, minn wiċċek nil-maħdija. Din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Din qalbi tgħix bl-imħabba lik.